Iż-żewġ persuni li sparaw qatlu lil Malti Paul Formoza Formosa fis-Somalja issa huma konfermati mejta. Dan wara li fl-aħħar sigħat mit it-tieni li kien indarab serjament fil-post u tieħed lejn l-isptar ta' Bossasso. Fil-fatt Abdullahi Mohamed Ibrahim miet kaġun tal-feriti li ġarrab fl-isparatura. U kien arrestat mill forzi Somali iżda kien midrub mod kritiku fideħ, diversi filmati juru l, -l abdullahi kważi mitluf minn sensieħ fagunija momenti biss wara l-inqabat. Rapporti fil-medja Somali jindikaw li Ibrahim wasal wasal f'Bossaso fejn kien jaħdem il-Malti jimbis qabel sar l-attak fuq ħajja formoza u u t-tini aggressur ippużaw bħala sajjida biex daħlu fil-port, stennew li l-Malti jasal fil-post u fetħu n-nar u għad li kien sejjer lejn il-post ta' xolti għaw. Il-gruppa xabab li għandu affiljazzjoni mal għajda al qaeda immedjatament ħa responsabilta għal dan l-assassinju. Flaħħar sijat wara l-assassinju kienem il-kundanna minn mada xwej Dani il-president tal-istat soma l-Uta Puntland. Antoni Formosa, jo xirkadda mamlu. Formoza kienet meċi proġet f-bossaso għal DP World wara li fawissu tal-2017 kien ħal kariga ta', ta manager ta' dan il-port. Fil-fat sentajni DP World kienu rebħu konċessjoni biex jieħdu fidejom il-port ta' bossaso għal 30 sena. Dan kien wassal għal diversi protesti minn nista' lokali.